Minkejja s-sena ta' sfidi u bidliet minħabba l-COVID-19 l-imħabba ta' tfal għal-rigali tal-miliet baqa' b'saħħitha. Dan sostnietu Marika Mamo, sitta ħanut tal-ġugarelli li kien fost eluf li benefikaw mill-iskema tal-COVID Weight Supplement tal-Gvern. Hija spjegat li d-domanda l-ġugarelli mit-tfal baqa' b'saħħitha, mod speċjali l-op edukattiv. Is-soltu il-girls ħafna pupi u il-boys ħafna karozzi, però l-iktar li imbi huwa educational toy, il-leapfrog li jimxi dejjem dak. Għandek għal-girls, għax għandek għal-girls, għal-babies, għal-boys, għandek minn kollox għalih. Marika qalet ukoll li minkejja l-isfidi tal-pandemija ġabet ukoll opportunitajiet minħabba li ħafna familji qed ifittxu mod kif iqattu l-ħin flimkien. Mexa wkoll ħafna board games biex jisom il-familji naqdu joqogħdu ġewwa. Bħal board games tal-boys u tal-girls u affarijiet li jistgħu jintlabu mal-familja anke bħala board games kbar. Forsi n-nies iktar ippjanaw biex joqogħdu ġewwa jkollhom biex jgħaddu naqra żmien. Marika u żewġa spjegaw ukoll li parti sostanzjali mill-beħ ta' ġugarelli marru għat-tfal fil-bżonn permezz ta' inizjattiva Rigal b'imħabba fejn xtraw għexieren ta' rigal li tpoġġew fi Pjazza Kastilja bħala ġest nobbli b'ristfal żvantaġġjati.